Il-Gvern ħabbar allokazzjoni ta' kważi 4 miljun u nofs euro f'għajnuna lil bdiewa u lir-raħala Maltin u Awċin. Din l-għajnuna se tingħata minħabba l-għoli fil-prezz tal-ġwies ikkawżata mill-pandemija u mill-effetti tal-konflitt fl-Ukrajna, kif ukoll l-għoli fil-prezz tal-fertilizzant għall-bdiewa. F'konferenza tal-aħbarijiet mir-razzett tal-Baqar ta' Kerċem, il-Ministru għall-Agrikoltura Anton Refalo spjega kif fi 3 snin il-Gvern Malti se jkun tama 12 miljun u nofs euro f'għajnuna lil-bdiewa u raħala. Dawn il-fondi se jitqasmu f'1 u nofs euro għal-bdiewa tal-art, 2 miljun u nofs euro għal-raħala u f'April li ġej se tkompli għal sen oħra l-iskema l-benesseri tal-majjal b'allokazzjoni ta' 446,000 euro. Għall-iskemi mħabbra mistennija li jintbagħtu l-applikazzjonijiet lil kull min hu eliġibbli bil-posta sax-xahar id-dieħel. F'kummenti li ta' ir-raħala Awċi Toni Kassar spjega l-isfidi li affaċċjaw u grazzi għall-Gvern Laburista dawn ittaffewlhom. Min sena law il-prezz tal-alf tal-ġwies tal-baqar id-doppja. U ma stajniex nibqgħu nsejrin kif kienna sejrin b'dan il-prezzijiet għola u l-ispejjeż kibru. Il-Ministru Anton Refalo spjega li din mhijiex l-unika għajnuna għall-bdiewa. Qegħdin naraw li dawk il-pagamenti diretti ta' sussidju li jingħataw mill-Ewropa dawn jitħallsu kemm jista' jkun malajr lir-raħħala u l-bdiewa tagħna. Fil-fatt, ir-raħħala u l-bdiewa tagħna diġà qegħdin jirċievu s-sussidju tat-tadam. B'hekk aħna nsolvu ftit mill-problemi tal-cash flow li jkollhom. Il-pagamenti ta' għajnuna qed jitwettqu aktar kmieni minn snin preċedenti biex jagħtu sosten ulterjuri fis-sitwazzjoni kurrenti.